Dan ifisser li aħna niswew inqas minn 380,000 euro ċens fis-sena daqshekk kart pubblika lill-iżviluppaturi. Kienet din l-għajta tar-residenti tal-Mellieħa waqt protesta li saret fil-Mellieħa stess wara li ġie konfermat li ser isir trasferiment ta' art pubblika lil privat sabiex ikun jista' jiżviluppa bix-xogħol spiċċa beda fil-ġranet li għaddew. Bis-Sindku tal-Mellieħa Gabriel Mikallef li kien preżenti għal din il-protesta jsostni li l-Gvern għadu m'għamel xejn dwar l-art tal-Mellieħa Heights anki jekk kien wieħed li mhux serħalli art ta' dan it-tip tiġi sfruttata. Is-Sindku tal-Mellieħa Gabriel Mikallef spjega wkoll li x-xogħol spiċċa beda fil-ġranet li għaddew dan minkejja l-appelli pendenti u l-investigazzjoni li għaddejja mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika. Is-Sindku Nazzjonalista stqal li l-permess għall-iżvilupp kien maġġel u approvat f'xarejn biss, tant li flimkien ma' residenti resqu l-appelli meħtieġa. Gabriel Mikallef stqarru wkoll li kien bagħat ittra lill-Prim Ministru nnifsu għal laqgħa fuq dan l-isfreġġju ambjentali anke sabiex din id-deċiżjoni tiġi rrevokata. Qabel stess kien stqar li mhux ser iħalli affarijiet bħal dawn jiġu sfruttati, madankollu ma baqgħu mingħajr risposta għal laqgħa mal-Prim Ministru b'riżultat li x-xogħol xorta waħda spiċċa beda. Għal din il-protesta attendew ammont sostanzjali ta' residenti flimkien mas-Sindku l-Viċi Sindku u Kunsilliera. Preżenti kien hemm ukoll id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Evan Castillo u Robert Kutajjar.